Tħabbru xarejn sajfin ta' attivitajiet kulturali ta' kalibru u livell għoli għas-sajf, attivitajiet li se jipprovdu lil pubbliku u lit-turisti bażla interessanti u eċitanti ta' festivals differenti. Meta ġivarat il-programm ta' avvenimenti ta' Festivals Malta għas-sajf li ġej, tħabbar li għal darboħra dan se jinkludi r-Ritmu Roots Festival, il-Malta International Arts Festival u l-Malta Jazz Festival u t-tieni edizzjoni ta' Dance Festival Malta. Il-programm tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li ġiet indirizzata mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici, miċ-Chairman ta' Festivals Malta Aron Zara u mill-Kap Eżekuttiv ta' Festivals Malta Annabel Stivala. Il-kalendarju jibda bir-Ritmu Roots Festival b'direzzjoni artistika ta' Andrew Alamango. Dan il-festival se jsir bejn it-2 u l-10 ta' Ġunju u se jinkludi l-kontribut ta' bosta artisti Maltin u għannejja u artisti internazzjonali tal-ġeneru mużikali folk u fado. Għall-ewwel darba f'dan il-festival se jsir ukoll wirja li tfakkar il-legat tal-għannej Mibki Mikiel Abela, il-Bambinu. Bejn is-16 u l-25 ta' Ġunju mbagħad se jsir il-Malta International Arts Festival, direzzjoni artistika ta' Ruben Zara. Dan il-festival multidisciplinarju se jara bosta artisti internazzjonali. Il-programm artistiku jkompli mill-Malta Jazz Festival f'Talis u s-City Center, dan se jsir bejn l-10 u l-15 ta' Lulju. Direzzjoni artistika ta' Sandro Zerafa. Il-festival se jospita fost laqwa artisti rinomati internazzjonalment għal mużika jazz li inkludu l-rebbieħ tal-Best New Artist Grammy Award Samara Joy. Il-kalendarju tas-sajf jalaq bit-tieni edizzjoni tad-Dance Festival Malta bejn is-27 u 30 ta' Lulju b'direzzjoni artistika ta' Francesca Tranter. Dan il-festival se jinkludi sfin f'diversi ġeneri minn artisti esperti kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Iċ-chairperson ta' Festivals Malta Aron Zara osserva li bosta huma dawk minn barra minn xtutna li jażlu l-Malta bħala destinazzjoni għal festivals kulturali fis-sajf minħabba l-varjetà u l-livell ta' organizzazzjoni li joffru dawn l-avvenimenti. Dawn it-tip ta' festivals naraw udjenza li tiġi apposta partikolarment għal dawn il-festivals u hija xi ħaġa sabiħa li apparti nkunu qegħdin nagħtu toma ta' pajjiżna imma fl-istess waqt nkunu qegħdin nippromovu l-arti, l-artisti lokali anke wkoll artisti barranin illi jingħaqdu mal-artisti lokali tagħna. Għal aktar informazzjoni u għall-biljetti ta' kull festival rispettiv wieħed jista' jżur www.festivals.mt.